Id-deputat Nazzjonalista Clyde Puli bħal deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista ma jafx kemm jiswew il-miżuri tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi għal darba oħra minn One News biex jgħid kemm tiswa proposta li jitħallas il-lif kollu tal-kwarantina tal-ħaddiema, l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ma kienx kapaċi jagħti ċifra. Fost diversi proposti li għamiltu bħala partit semmejtu li kienu jitħallas il-lif kollu tal-kwarantina. Xtaqt insaqsik forsi jekk tafx kemm tiġi tiswa proposta bħal li. Kif diġà intqal kemm il-darba din tiswa ħafna. Din id-dikjarazzjoni segwi dik tal-Kap stess Adrian Delia li kkonferma li l-miżuri li jsemmi stess ma jafx kemm jiswew. Fil-fatt Delia konferma li huwa jħabbar xi ħaġa mingħajr ma jkun jaf kemm jiswew l-affarijiet. Bħall-Kap għamel l-istess Clyde Puli. Diffiċli tkun taf, mhux ovvja diffiċli tkun taf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.